It-taqsima tal-Pulizija ta' kontra drogi kienet ilha għal dawn l-aħħar ġimgħat tissorvelja l-movimenti ta' container illi talaq minn pajjiż fl-Amerika t'isfel b'suspett illi dan kienet iġor konsinja kbira ta' droga. Fuq informazzjoni tal-Pulizija Barranija, dan il-container kellu jitniżżel Malta u jitabba fuq vapur ieħor lejn il-Libanu. L-investigazzjonijiet ħallew il-frott mixtieq. Qed tkun deskritta bħala waħda mill-akbar qabdiet ta' droga f'pajjiżna mal-140 kilo kokaina instabet moħbija f'container fil-Port Ħieles f'apparat illi jasar iż-żebbuġ. Sorsi qrib One News ikkonfermaw illi l-valur fit-triq l-inqas valur fit-triq ta' din id-droga misjuba hija ta' madwar 11 miljun euro li ma' valur jista' jitlaq għal 22 miljun euro skont il-purità ta' din id-droga. Min analiżi illi saret irriżulta li l-kokaina għandha purità għolja ta' bejn 60 u 70%. Il-vapur daħal Malta l-ħadd li għadda kmieni filgħodu wara vjaġġ minn Port Said fl-Eġittu. Wara li tniżlu l-containers minn fuq il-vapur u ġie identifikat dak suspettuż, dan baqa' taħt qassa stretta tal-Pulizija u l-uffiċjali ta' dwana. Il-container li fil-manifest tiegħu kellu mniżżel li qed iġor apparati li jasar iż-żebbuġ infetaħ it-tnejn għal ħabta ta' 8 ta' filgħodu. Id-droga li nstabet madwar 12 siegħa wara moħbija f'żewġ presses ta' żejt ta' żebbuġa ġiet ikkonfiskata u mistennija tiġi distrutta fuq ordni tal-qorti.